B'sens ta' gratitudni kbira insellmu l-memorja tal-Papa Emeritu Benedittu 16. Aħna l-Maltin nixtiequ nfakru mhux biss l-imħabba qawwija li l-Papa Benedittu kellu għal pajjiżna, imma wkoll żewġ avvenimenti importanti li huma parti essenzjali mill-istorja ta' pajjiżna. Fl-2007 Benedittu 16 kellu l-grazzja jikkanonizza lil San George Preka, saċerdot Malti, benefattur kbir tal-poplu Malti. Taħt xi taqlil fi Pjazza San Pietru, il-koll niftakru lil Papa Benedittu jgħid bil-Malti San George Preka itlob għalina. U aħna nitolbu għal Papa Benedittu bl-interċessjoni qawwija tal-qaddisin li kkanonizza, tal-beati li ddikjara beati, fosthom il-maħbub qaddis Malti San George Preka. Imma niftakru wkoll iż-żjara tal-Papa Benedittu fostna fl-2010. Ġie pellegrin ta' rikonċiljazzjoni u ta' paċi f'mument mhux faċli fil-ħajja tal-Knisja. Ġie fostna biex jagħmlilna kuraġġ. Ġie fostna bil-preżenza ġwejda u għarfa tiegħu biex ikun dak li l-mulej se jaħlu li jkun, ir-raj tal-meħla tiegħu. Aħna nfakru lil Papa Benedittu tifkira solenni u bi gratitudni, nitolbu wkoll li l-mulej ikompli ibirek il-Knisja tiegħu brajja bħalu. Il-mulejja tiegħi il-mistrieħ ta' dejjem.